Il-PBS qalet li fil-mandat ta' inibizzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista stess dwar spots fuq il-budget qed jaqbel huwa stess li din mhijiex l-ewwel sena li xandru dawn l-ispots fuq l-istazzjon nazzjonali. Fir-rikors urġenti li resqet il-kumpanija ntqal li dawn l-ispots ilhom jixxandru għal 20 ta' snin taħt amministrazzjonijiet differenti. Waqt li l-kumpanija mnita ċara illi qed ixxandar dawn l-ispots mingħajr tikser il-liġi tax-xandir, spjegat kif dejjem għamlet il-kumpanija xandar spots li jinkarriga biex ixxandar il-gvern. Għamlita ċara li għandha ssir distinzjoni bejn spots imxandra f'kuntest ta' kampanja elettorali fejn l-awtorità tax-xandir tagħmel skeda tara l-kontenut ta' dawn l-ispots u spots li jxandru f'kuntest fejn l-iskop aħħari huwa wieħed informattiv dwar miżuri fiskali u soċjali li jkun se jniedi l-gvern kull sena fil-budget. Intqal li fir-Renju Unit id-diskors tal-budget huwa simbolizzat b'kampanji informattivi kbar mill-gvern. Bħala stat ta' fatt il-PBS qalet illi waqfet ix-xandar l-ispot li l-menta dwaru il-Partit Nazzjonalista u li dwaru l-qorti ħarġet l-ordni tagħha. Spjegat li dwar spots oħrajn li jindirizzaw il-miżuri speċifiċi tal-budget, il-kumpanija spjegat illi ġiet ordnata mill-qorti sabiex ma xandorhomx biss jekk dawn jiksru il-Kostituzzjoni. Spjegat illi fil-fatt il-PBS irċevit żewġ spots oħrajn mingħand il-Gvern u wara valwazzjoni editorjali interna dwar il-kontenut tal-istess spots u b'rispett lejn dak li qalet il-qorti ġie stabbilit illi fil-fatt dawn l-ispots ma kinux jiksru l-Kostituzzjoni. Il-kumpanija qalet illi għalkemm il-Partit Nazzjonalista qed jilmenta dwar dawn iż-żewġ spots naqas milli jinforma lill-qorti illi huwa stess xandar wieħed minn dawn iż-żewġ spots fuq net television. Il-PBS sejħet dan l-aġir bħala qatt ta' ipokresija sfaċċata u dużonesta lejn il-qorti meta f'nifs wieħed il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jwaqqaf li xandir pubbliku milli xandar spot u f'nifs ieħor qed ixandar huwa stess l-istess spot fuq il-mezzi tiegħu. Waqt li referit għal diversi deċiżjonijiet passati mill-awtorità tax-xandir, il-PBS argumentat li l-interferenza mhux proporzjonata fl-operat tax-xandir pubbliku taf twassal għal preġudizzju veru, reali u rimedjabbli billi twaqqaf l-istazzjonijiet milli jwasslu kontenut informattiv f'waqtu il-pubbliku dwar suġġetti ta' interess nazzjonali, dan il-każ dwar il-miżuri tal-budget. Fit-tmiem ir-rikors il-PBS qalet li dan ir-rikors għandu jinstema' b'mod urġenti u tiddikjara li l-kumpanija ma tistax ixxandar biss dawk l-ispots li jiksru Kostituzzjoni.